l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-11 ta' Marzu tas-sena 2020. We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Daknar l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-WHO kienet iddikjarat li l-imxija kkawżata mill-virus tas-SARS li żviluppa miċ-Ċina kienet saret pandemija mifruxa madwar id-dinja kollha. F'pajjiżna 4 tiem qabel kien irreġistrat l-ewwel każ ta' persuna infettata, tifla Taljana li kienet għadha kemm waslet f'pajjiżna mal-ġenituri tagħha ftit qabel. Waqt li pajjiżna bħal bqija tad-dinja introduċa qatt ta' miżuri restrittivi, inkluż l-għuq tal-istabbilimenti kummerċjali, iżda qatt ma impona lockdown totali. Mill-ewwel ta' Mejju ta' dik is-sena kien diġà beda jħabbar kontroll aktar speċifiku tar-restrizzjonijiet waqt li rrilaxxa xi wħud. Dan kien jinkludi li ċerti ħwienet setgħu jerġgħu jiftħu għan-negozju waqt li kellhom jibqgħu magħluqin dawk tal-ikel, tal-akkomodazzjoni u tad-divertiment. Dawk li setgħu jiftħu x-xorta rridu jimponu l-miżuri li jittestjaw it-temperatura tal-klijenti tagħhom, jipprovdu sanitizers il-klijenti waqt li dawn ikollhom il-maskra u jżommu d-distanza. Fajnuna bla preċedent il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bella fl-ewwel xhur tiegħu kien ipprovda ħlas ta' aktar mill-paga minima nazzjonali, magħruf bħala l-wage supplement lil dawk il-ħaddiema li spiċċaw id-dar minħabba li l-postijiet tax-xogħol tagħhom kellhom jibqgħu magħluqin. Il-miżura li swiet lil pajjiż ma' 750 miljun euro servit mhux biss biex ma jseħħx id-bassir ta' 50,000 sensja fostna, iżda anke bħala tħejjija għal dawk in-negozji biex wara li tispiċċa l-pandemija ma jkollhomx jerġgħu jibdew ifittxu l-ħaddiema mill-ġdid. Anke li vjaġġar kien ristret bl-ajruport iwaqqaf l-operazzjonijiet kollha tiegħu. Għajr biex iġib Maltin li kienu barra minn xtutna, waqt li bejn Malta u Għawdex il-vjaġġi bil-Gozo Channel u kol kien ristret ħafna. Sa dan it-tant il-Gvern Malti u kol kien fost tal-ewwel fl-Ewropa li ordna l-vaċċin appena dan sar disponibli internazzjonalment, b'ammont li jisboq dak tal-popolazzjoni kollha. L-ewwel konsenja tal-vaċċin kienet waslet f'pajjiżna nhar is-26 ta' Diċembru tal-2020 u mill-għada bdew jitlaqmu l-ewwel il-ħaddiema tas-saħħa. Mill-ewwel ta' Ġunju tal-2021 appena pajjiżna laħaq l-immunità neċessarja għal virus permezz tat-tilqim, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta reġa' fetaħ u beda jopera b'mod sħiħ waqt li beda jiġi ridott l-użu obbligatorju tal-maskra biex jagħti wkoll l-imbottatura lill-ekonomija u terġa' tilħaq il-livell li kienet fih sal-2019, il-Gvern jida żewġ skemi ta' vouchers lil kull familja f'pajjiżna b'investiment totali ta' aktar minn 45 miljun euro li setgħu jintużaw għand l-istess negozji lokali li ntlaqtu l-ar fi żmien tar-restrizzjonijiet. Il-WHO eventwalment iddikjarat li l-pandemija m'għadix emerġenza tas-saħħa pubblika ta' tħassib internazzjonali nhar il-5 ta' Mejju tal-2023. Tul dan il-perjodu twilu diffiċli bil-politika tagħha, Malta rreġistrat waħda mill-inqas rati ta' fatalità u proċessi ta' emerġenza li kienu ta' suċċess għall poplu tagħha, kif iddikjarat mill-WHO u anke l-Kummissarju Ewropew għas-Saħħa Stella Kyriakides. Kienet biss l-oppożizzjoni nazzjonalista immexxija minn Bernard Grech li kritikat u oġġezzjonat għal kull għajnuna li ngħatat mill-Istat Malti f'dak iż-żmien mill-aktar ibes. Sal-10 ta' Marzu ta' din is-sena l-pandemija kienet ikkawżat aktar minn 7 miljun mewt. B'dan jagħmel il-COVID-19 il-ħames l-aktar marda qattila fl-istorja umana wara l-pesta tas-seklu 14, l-influenza Spanjola, il-pesta tas-seklu 6 u l-virus tal-HIV u l-AIDS.